Għanna lift aħna. Ma jek tuża tarax ħafna ħjar, ġifiri. Tħoss l-effett anka jien li huwa sinjal tajjeb. Imma wasalt u qiegħataw. Aħna nħeġġu lilkom telespettaturi, naf kemm għandkom simpatija lil Mateos u jekk għandkom xi mistoqsija x'tagħmlu waqt din l-intervista tistgħu iċċemplu fuq in-numru 521-02-080. Mela ħan ikkalma jien ukoll sakemm u rajtek. Żgur serraħ moħħok u għandek. Serraħt moħħi issa qed inħares li għajnejk. Mela. Illum se nitkellmu your network determines your network. Eżatt. Jiena. Spjegħalna ftit it-tajba. Din l-istorja ġiet minnaw, jiena kont fuq l-ajruplan għall-Kwiet. U għed tal-programm li jmista Louise, x'nista' nsib jagħmel hekk jaqbel naqra mal-kelma net. Insomma, aħna fuq in-net. Issa forsi l-qudiem tiġini xi waħda fuq tiru ma s'issa fuq net. L-aqwa li net. Importax. U għed, all right. Għed ħanamluha bl-Ingliż. Your network determines your net worth. Bil-Malti xi tfisser, u bil-Malti m'għandha l-ebda rima. Bil-Malti qisu jkollna nfissruha, ngħidu isma' ma' min inti l-aktar li tagħmilha jiddetermina il-valur tiegħek. F'liema sens. Mela ħammur mill-ewwel fis-suġġett tiegħi. Kun ħafna ma' min għandu drawiet illi meta noħorġu niklu kull darba festa, ikel wara ikel u xorb wara xorb, jekk jiena dejjem ma' daw il-klikka ta' nies, ħa inrabbi drawiet bħal tagħhom. Għaliex? Għal-ħroċ maħħom u nibqa nagħmel l-istess ħaġa. Dik tkun problema mbagħad ikbar. Għax forsi drawi tagħhom tant saru parti minnek illi bqajt tagħmelhom xorta. Imma tipikament fid-dinja kif nafu, il-ħafif jerbaħ. F'liema sens. X'inhu l-ħfif? Illi jiena l-daw ngħidilhom le minkejja li jiena qiegħed magħkom jiena ma nkomplix magħkom? Jew huwa ħfif għax għandu kif inhi. Min ma jieħux gost jiekol u min anka ma jieħux gost jiffanga. Għax dit tajba, inti kultant iktar ma tiekol iktar tħossok aħxi pjaċir, tħossok free u tibqa' għaddejja. Il-konsegwenzi mhux dak il-ħin tbagħtihom wara. Ħruq tas-sonku, tkun constipated, il-kelma bil-Malti għandi tkun stetika. Stetika, prosit. U daw it-tip ta' affarijiet insomma. Daw huma x'jiġri wara eżatt. X'jiġri fit-tul ta' żmien però huwa l-aktar li jinkwita u jdejjaq nies. Xaħam ikbar, tajjeb, iż-żaq, il-waist, il-ħibs, il-patata. Allura. Però dan qed nitkellmu fuq xi ħaġa li rutina li jiena qed nagħmilha ma' klikka ta' nies li kull darba joħorġu jiffangaw, jixorbu. Pereżempju. Illi hija rutina ta' kuljum. Ekku, issa hemm rutini oħrajn jew forsi hemm klikek oħrajn li huma komuni ħafna iktar, illi forsi jiena nagħmilha dejjem ma' nies ma jiċċaqalqux. Mela ma' daqqatajn ma tidirx daqshekk perikoluża, daqs min jiekol u jiffanga u jixrob ħafna. Pero jekk jiena dejjem inkun ma' nies li daw ma jiċċaqalqux li jekk jista' jkun jipparkja quddiem il-bib tal-ħanut jew quddiem il-bib ta' fejn imorru, jiena ma tantx niċċaqlaq, tajjeb, għax huma ma tantx jiċċaqalqu laqqas, u mbagħad il-problema ħajbdew ġejjin ukoll. Ajma dari, ajma spallejja, għax ma niċċaqlaq, x'ajma jdejja, ajma kullum kien u x-xaħam tielaq ukoll. Mela minkejja li ma jidhirx li huwa daqshekk ovvju, però xorta huma drawwiet vizzjijiet perikolużi. Minnaħa l-oħra, ma nafx tiġrilek Louise, meta tkun madwar nies illi forsi għandhom affarijiet li inti tixtieq takkwista, mela jien ngħidu pereżempju nivvinta ta' ma nafx. Ngħidu jiena nixtieq inkun pereżempju persuna illi nkun komda aktar fil-medja jew nitgħallem nippreżenta iktar. Mela jiena ħanipprova nkun madwar nies bħalek, bħal Ron, u daw tibda nies. Għaliex għax. Semmilix diversi nies please hawnhekk dawk għaddej fuq ir-radio bħalissa. Issa attent li semmejti xi ħadd li kien minn floku. Qed niċċajta. Imma jiġifieri iżek dak li tixtieq takkwista, kemm importanti li tkun madwar dawn it-tip ta' nies biex inti tieħu id-drawwiet minn għandhom. L-influenza għax l-eżempju jkaxkar. U taf kull qasam. Jekk jiena nistgħu ma jkunx sorry se ma naqbilx miegħek. Jista' jkun ma jkunx tajjeb billi inti tagħmilha ma' ċerti nies li għalkemm huma fl-ambjent tiegħek mhumiex qed tagħtuk eżempju tajjeb. Ekku, jiġifieri inti dejjem trid tagħżel u inti qed tispjega blażeq illi n-nies ta' madwarek bla ma trid u bla ma tkun taf ħajinfluwenzawk. Ma trid tagħżel u toqgħod attenta ħafna ma' min tagħmilha. Issa nisħajem għetjana fuq il-television jgħid tajba di, ma l-issa nitlaq l-raġel, għara, għax kemm jikol pasti. Li t-tifel nkeċċeħ mid-daraġ dejjem bil-qeda, ħalli ma nkunx madwarhom, kif jista' jkun? U ekku, kif jista' jkun? Hemm nies illi ma nistgħux aħna naqbduhom minn rashom jitilqu l-barra, però importanti wkoll
illi nsibu ċriki illi fihom aħna komdi, Flima sens, mela jekk jiena nixtieq li nonqos, ħamur f'postijiet pereżempju fejn bħali ħansib nies illi jixtiequ jonqsu. Illi bħali eżempju wara training mhux imorru jiklu l-pasti imma l-mod tal-kelma preparaw xi ħaġa d-dar u ħajmorru jikluha bil-kwit id-dar. Hemm forsi coach li qed jgwidani x'se nagħmel bħala exercise, x'se nevita bħala ikel, eċetera. U din toħtal kwalunkwe oġġett. Għalfej pereżempju anke min imur il-knisja hemm ħafna qawwa fil-komunità. Għalfej hemm assis wieħed imma ġemma ta' nies. Għax fejn laqda mis-saħħa. Mela inti jekk inti komda pereżempju tipprattika kwalunkwe reliġjon, jgħidu reliġjon tagħna, reliġjon Kattolika, tajjeb, inti ħatmur madwar nies illi bħalek għandhom l-istess reliġjon. Irid ikollok, irid ikollok il-will power illi inti tħadden dak ir-reliġjon, u irid ikollok il-will power illi inti tħaddem l-isport, tħaddem il-kontroll tad-dieta u tħaddem. U minn hemm jibda kollox mix-xewqa. Mela, ħanġib eżempju nerġa' bil-Knisja, jiena jekk jien għandi x-xewqa li nitgħallem iktar fuq ir-reliġjon, jekk jien għandi x-xewqa li nkun anke nieħu ċertu valuri minn nies illi forsi qed imorru f'istess komunità, jiena rrid imur iktar f'dik il-komunità biex iktar nitrawhem. L-istess ħaġa, jekk jiena rrid nitlef ix-xaħam, irid imur iktar ta' spiss f'daw il-postijiet illi qed jgħinuni nitlef ix-xaħam u hemm nies li bħali jixtiequ jitilfu ix-xaħam. Biex nagħtu eżempju bħal meta wieħed pereżempju waqa' fi pejjeb u jipprova jmur f'ambjent illi ta' nies illi ma jpejpux biex ma jerġax ixomm is-sigaretti u jaqaf l-istess f'dak il-vizzju. Eżempju eċċellenti. L-eżempju li qed tagħti. Ekku, ġifieri kemm hu faċli speċjalment meta jkun vizzju bħal huwa x-xorb, is-sigaretti u iva il-vizzju tal-ikel żejjed għax by the way ħanagħmel parentesi żgħira. Wieħed mill-akbar killers jekk mhux l-akbar fid-dinja huma s-sigaretti. Warahom taf x'inhi Luis? L-obeżità. Ġifieri il-problemi li jġibu magħhom daw it-tnej huma l-aktar affarijiet li qed joqtlu n-nies fid-dinja. Mhijiex ċajta. Allura jekk kif qed tgħid inti l-persuna għamel tant effort biex qata' sigaretti, però qed imur f'ambjent fejn hemm ħafna nies ipejpu, iċ-ċans x'inhu li da jerġa' jaqa'? Enormi. Anke kieku qatt ma kien ipejjeb qabel. Aħseb wara kieku kellu vizzju qataw kemm hu aktar faċli illi jerġa' jibdih. L-istess persuna li xtieq tonqos. Ma nistgħux aħna nkunu madwar nies illi jixorbu ħafna, jiklu ħafna u ma jiċċaqalqu xejn. Għax bla ma rridu l-influenza ħadd kaxkar. U jekk daw in-nies jgħidulek ejja ħammorru hemm, jew ejja ħanamlu hekk, jew ejja ħammorru law, inti ħadd inġar mal-kurrent. Allura kemm hu importanti li nażlu l-ħbieb u dinja diffiċli immens. Però once li aħna biddilna l-klikka tan-nies li qegħdin magħha, il-ħajja ħadd inbidel ukoll. Però xort, inti semmejt l-obeżità u s-sigaretti. Killers it-tnejn li huma. Però kemm wieħed jista' jirreplace għal ieħor, jekk tajt is-sigaretti. Kemm se nintefa' fuq l-ikel u jekk jiena waqqaft l-ikel, kemm se nintefa' fuq is-sigaretti. Mistoqsija mill-aqwa. Mela, Louise, dawk in-nies illi jaqtaw is-sigaretti u mbagħad iżidu fl-ikel, normalment hija għal diversi raġunijiet però mainly dawn. Illi number one, is-sigarett minnu nnifsu jaqta' l-aptit. Mela inti jekk qisu m'hemmx dik ix-xi ħaġa ħadd taqta' l-aptit, hemm aktar ċans li tikol aktar. Number one. Number two, illi għal ħafna nies dak is-sigaret ikun żvok. Mela jekk jiena ma sibx żvok ieħor, l-iktar żvok ħafif li murali huwa l-ikel. Lest fil-kabord, lest fil-friġġ, għalhekk hemm darba pritkajt anke miegħek jien isma' tindifa. Dak il-kabord għax dak mal-ewwel tentazzjoni ta' ċelebrazzjoni, dwejjaq ferħ, dak li qiegħed hemmhekk lest jistennik u b'xejn diġà lest qiegħed dan. Allora x'irridu nagħmlu? Irridu nsibu żvok differenti. U jiena għalhekk dejjem nenfasizza fuq l-exercise għax huwa żvok illi mhux biss inti ħadd neħħi ċertu rabja u ċertu dwejjaq u anke ħadd naqqas l-aptit, dit tajba, illi meta tagħmel exercise f'qasir ħin, però intensiv, inaqqaslek l-aptit. Jekk tagħmlu għat-tul tal-ħin, tgħid jiena ħammur nimxi xi 3 sigħat, apparti li ħafna minn nies m'għandhomx ħin jimxu 3 sigħat. Però jekk inti ħadd tagħmel naħseb wisq jien timxi għal 3 sigħat. Ma nafx ta' ma nifhimx. Mhux se jagħmel daqshekk ħsara, dibent li toqgħod xi tiġġoggja kull darba fuq l-irkoppa, jekk timxi għat-tul tad-distanza bis-sliper tajjeb u hekk mhux ħadd tagħmel ħsara, però min għandu ċans jagħmel 3 sigħat. It-tajba qedaw illi iktar ma timxi fit-tul, eżempju, iktar ma tagħmel exercise li mhux intensiv però għat-tul tal-ħin, iktar hemm ċans li żżid l-aptit. Waqt illi jekk tagħmel exercise aktar powerful, iktar intensiv u f'qasir ħin l-aptit naqsu. Mela, kemm hu tajjeb illi flok ma morna l-ikel
morna dal-exercise intensive, number 2. Number 3, emmin anka jpejjeb biex jikkalma. Mela jekk jiena ma sib xi ħaġa oħra li nikkalma biha, again l-exercise ħajnek tikkalma, però anke meta qed id-dar, forsi diġà għamilt training fil-għodu jien u għandi bżonn nerġa' nikkalma naqra, kemm hu tajjeb pereżempju li mmorru għal affarijiet bħal te. Bħalissa x-xitwa. Dak it-te, apparti li meta inti meta tixrob dejjem il-fatt li inti tkun qed tibla dik diġà jienek tikkalma sabu. Però apparti minn hekk għax il-ma jkun misħun ħajjejnek tikkalma aktar ukoll. Aħseb wara ċertu ingredienti li fih it-te illi ħajkomplu jgħinuk tikkalma aktar. All right? Iżjed il-kamomilla naħseb. Iżjed il-kamomilla, però min jgħid li issemmilix ma rridx naf. Le. Kważi kwalunkwe te, ħlif dak il-famuż green tea, okay? Xi green tea huwa stimulant. Green tea huwa qawwi ħafna tajjeb anke qabel it-training biex jistimulak. Jkalmak. Il-green tea u l-kafe. U l-kafe qabel it-training. Ekku, u ħajjin ukoll. Però kif qed ngħidu, ġifieri, il-kwistjoni qiegħda min mis-sigaretti jaqleb għall-ikel għax ma sabx replacement denju. Però ħafna replacements illum anke tfittex daqsxejn fuq l-internet isma'. Replacements for cigarettes. Tajjeb u idejat li jibdew joħorġu n-nies, eċetera. Ġifieri dik hija skuża illi jiena bil-fors jekk tajt is-sigaretti ħaneħxin, mhux vera, hija għażla tiegħi, skonx nagħmel. Ekku, inti tajt spjegazzjoni tajba, però dan kollu jasal mill-moħħ u minn dak li rridu aħna. Dik ikollha hi, ġifieri, inti jew ħadejt ħammur għal easy option li ftaħt il-friġġ u kilt, jew ħanejt isma' x'ħanagħmel. Jew ħammur impejjeb. Għax mhux tajt is-sigaretti, solvejt ħaġa u nellaħt oħra, aħna rridu jekk jista' jkun illi l-aktar żewġ killers illi hawn ċorta ħatmut ta' xi darba, però kif tmut u kif tgħixu għal-qofol ġdi tajba jdu li b'xaġa ma rridx immut, vera. Però kemm nippreferi illi mmut anzjan u mitbleta milli qattajt ħajti imbagħad il-mart li jġib miegħu is-sigaretti u l-obeżità għax kif tgħix wara kollox mhux kemm tgħix. Matthew, il-ħin għaddilna sfortunatament għal darba ringrazzjak ħafna tal-li kont magħna, interessanti immens u żgur li it-telespettaturi sabuha interessanti. Aħna ser nieqfu issa għat-teleshopping, ftit teleshopping inħeġġukom biex isseguna wara ikonna mistieden ieħor fil-programm Tony Mikallef u miegħu se nitkellmu dwar loti tad-dem.